Is-sena li għaddiet kien hemm 665 kumpanija li ma laħqux il-kwota stabbilita mill-liġi tal-ammont ta' persuni b'diżabilità li suppost iħadmu magħhom. Ta' dan kellhom iħallsu bejniethom 1,200,000 euro f'multi. Dan jirriżulta minn rapport annwali ta' Jobs Plus fejn hu spjegat li l-kontribuzzjoni annwali mill-kumpaniji li impjegaw iktar minn 20 ħaddiem u li ma josservawx il-liġi hija ta' 2,400 euro għal kull ħaddiem b'diżabilità li ma jimpjegawx. Ir-rieda tal-Gvern li ntweriet fl-aħħar snin biex din il-liġi tkun infurzata ġġib it-tifħir ta' Chairperson tal-Kummissjoni Nazzjonali għal Persuni b'Diżabilità, Oliver Scicluna, li min-naħa tiegħu jisħaq li importanti li ma nifqux hemm. Itenni li huwa importanti li wieħed janalizza r-raġuni għaliex il-kumpaniji ħadu d-deċiżjoni li iħallsu l-multa u mhux iħaddmu il-persuni b'diżabilità. Fil-kumpaniji li jeżistu madwar Malta li ħafna minnhom huma SMEs mhumiex essaċ għadhom qed jifhmu xi tfisser li tħaddem persuna b'diżabilità. Ġifieri persuna b'diżabilità fl-aħħar mill-aħħar all-right ħajkollha bżonn ċertu assistenza, ċertu support u mhux kull persuna b'diżabilità għandha bżonn l-assistenza u s-support, imma li persuna b'diżabilità kapaċi tilħaq il-milja tagħha fuq il-post tax-xogħol u li tkun produttiva. Jiġifieri li tgħid tieħu deċiżjoni tgħid naqbad nħallas il-multa xi it's easy way out u daqshekk ma naħsibx li tkun il-każ u l-każ it-tajjeb. Fuq not iktar pożittiva, Oliver Scicluna fisser li huma ħafna l-persuni b'diżabilità li qabel ma kienx ikollhom l-opportunità li jidħlu fid-dinja tax-xogħol u llum il-ġurnata għalihom din il-ħolma saret possibbli. Hawn qed jappella biex il-kumpaniji li jħaddmu persuni b'diżabilità jaqsmu l-esperjenza pożittiva tagħhom. Importanti wkoll li naraw u nkomplu nisimgħu l-employer għalfejn qed isibha diffiċli. Jista' jkun jagħti l-każ eżempju li fost daw is-600 hemm employers li għadhom beżana mill-fatt li jridu jdaħħlu persuna b'diżabilità taħdem għalhekk ma jkunux jafu x'tirrikjedi l-bżonnijiet tal-istess persuna. Forsi l-employers li qed ħadmu din il-liġi ikunu ta' eżempju tajjeb għal dawn il-kumpaniji.